Xufier ta' karozza tal-linja ma nstabx ħati li b'mod involontarju kkaġuna feriti gravi meta kien tajjar mara waqt li kienet isuq fir-rotta tal-linja fi triq il-Qawra San Pawl il-Baħar. Stephen Muscat, ta' 36 sena, residenti Ħażabar, kien akkużat li fit-28 ta' Lulju tal-2014 b'mod involontarju ikkaġuna feriti gravi meta tajjar lil Joan Borg li qasmet it-triq qudiemu. Borg kienet soffriet ksur u għal xi żmien kienet anki fil-periklu li titlef ħajjitha. Il-qorti preseduta mill-Maġistrant Doreen Clark semet kif Borg kienet għadha kif spiċċat mix-xogħol u kienet qed tistenna l-karozza tal-linja fuq in-naħa l-oħra tat-triq sabiex tistken mill-qilla tax-xemx. Hekk kif rat il-karozza tal-linja misjuqa mill-akkużat waslet qrib l-istage ħdejn l-istabbiliment Fuego qasmet tiġri t-triq sabiex tilħaq il-karozza u titla'. Min-naħa tiegħu Muscat qal li kienet issuq fuq ir-rotta tiegħu u beda jnaqqas il-veloċità hekk kif kienet joqrob lejn l-istage. Iżda kif ra li ma kien hemm ħadd jistenna u kompla fir-rotta tiegħu meta sab il-vittma qudiemu għall-arrida. U stqar li jafas il-brejkijiet tal-karozza u kiser lejn ix-xelluk, iżda kien kollu ta' xejna li xorta waħda spiċċa laqat il-mara. Minn barra l-verżjoni taż-żewġ partijiet il-qorti rat ukoll filmat ta' CCTV kamera ta' proprjetà fil-viċin li rrekordjat l-inċident kollu u għaldaqstant kellha stampa ċara ta' x'ġara. Mill-provi rriżulta li fil-mument tal-impatt il-veloċità tal-vettura kienet ta' 43 km fis-siegħa. Il-qorti komplet li fil-waqt li ħadd ma seta' jiġħad li Muscat saq veloċità ftit aktar minn dik permessa, daqstant ieħor ħadd ma jista' jiġħad li meta ġiet biex taqsam it-triq, Borg għamlet dak kollu li mhux suppost tagħmel meta qasmet tiġri fil-karreġġata tax-xelluk propju fil-ħin li waslet il-karozza tal-linja. Għaldaqstant fil-waqt li sabitu ħati ta' sewqan veloċità eċċessiva u kundannatu jħallas ammenda ta' 50 euro, il-qorti liberat lil Muscat minn kull ħtija tal-inċident. L-avukat Edward Gatt dera Stephen Muscat. Raġel Amerikan ta' 41 sena kien ikkundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal sena u nofs wara li ammetta li ġar arma tan-nar mingħajr il-permess fil-Gżejjer Maltin kif ukoll fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u nqabad il-bieraħ meta kienet jipprova iħalli Malta. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark, Gabriel Craig Murphy, negozjant residenti fi Florida, ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. L-Ispettur Silvio Magro li mexxa l-prosekuzzjoni għalli fil-waqt li l-akkużat ikkollabora bisħieħ mal-awtoritajiet appella biex fis-sentenza tagħha il-qorti tibgħat messaġġ dwar l-importanza tas-sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Id-difiża qalet li l-akkużat għandu xi kawżi ċivili pendenti hawn Malta. L-avukat Joseph Paċ qal li Murphy kellu l-arma fuqu għax irċieva xi teddid minn terzi. Minn barra sentenza sospiża, Murphy kien ikkundannat iħallas multa ta' 400 euro. Il-qorti ordnat ukoll il-konfiska tal-arma. Mara ta' 29 sena minn ħal Tarxin kienet ikkundannata sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammettiet li weġġet żagħżugħ meta flimkien ma' raġel ieħor serqitu. Ġannella Aġus ammettiet li fis-6 ta' Wissu li għadda għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu fraħal ġdid ikkaġunat ġrieħi gravi fuq Owen John Karabott li żammitu kontra l-volontà tiegħu u li serqitlu flus u telefon ċellulari. It-tfajla ammettiet mal-pulizija li kommettiet is-serqa fuq Karabott flimkien ma' raġel ieħor, madankollu sostniet li ma tafx eżatt x'ismu u nsistiet li kienet biss kompliċi tant li l-oġġetti misruqa żammumu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anthony Vella kundannata għal sentenza sospiża u ordni ta' probation sabiex il-mara tindirizza il-problema ta' droga li għandha.